Edward Cicluna huwa wieħed minn 3 nominati fil-kategorija tal-affarijiet ekonomiċi u monetarji. Mingħata jew Louis Grech huwa nominat fil-kategorija tas-suq intern u l-protezzjoni tal-konsumatur. Il-finalisti kienu nominati minn organizzazzjonijiet mhux governattivi mis-setturi rispettivi u mill-membri parlamentari Ewropej. Il-Parliament Magazine faħħar l-impennu x-xogħol tal-professur Edward Cicluna fil-qasam tal-politika finanzjarja. Fisser ix-xogħol tiegħu bħala wieħed importanti biex jenfasizza li għandhom jintużaw indikaturi soċjali, ambjentali u ekonomiċi biex jitkejjel il-progress soċjali. Min-naħa tiegħu Louis Grech kien infaħħar x-xogħol kontinwu tiegħu u għall-inizjattivi li ħa biex jassigura l-aħjar għaċ-ċittadini Ewropej. Iż-żewġ MPs Laburisti esprimew is-sodisfazzjon u l-privileġġ tagħhom għal fatt li huma jinsabu fost il-finalisti. Edward Cicluna u Louis Grech awguraw ukoll lill-MP Malti Simon Busuttil tal-li ġie nominat għall-ħidma tiegħu biex nikkumbattu d-diabete.